Fil-waqt li l-ħajja hi sabiħa u f'dawn iż-żminijiet aktar narawha sabiħa, għal xi ħud fid-dinja jieħdu pinta ħelu u betti amor. Familja minn San Ġwan anke jekk iż-żmien għadda, il-memorja ta' binhom ma tmut qatt. Dlon kif nidħlu fid-dar insibu lil Marlene u Charlie, omm u missier li rakkontawna l-istorja tal-mewt sfortunata ta' binhom Emerson Zarb. Jiena mort biżgħir id-dental, ħallejtu rieqed, suppost kien għamiltu train l-affarijiet biex xiniqhom jisibhom, waqalu marħal jugurt, waqalu l-jugurt fuq il-flok u Marjen ħasel u ħadem ħażin il-gas, il-biodoxide, bil-biodoxide miet. Iż-żagħżugħ ta' 16 sena li dalwaqt jagħlaq 27 sena mejjed kawża ta' ħsara fil-Geyser tilef ħajtu ftit wara li wasal l-isptar. Ġiet l-abbonanza, ma nafx minn ċempilla, mhux ma nafx minn ċempilla, ta' Mok, Mr. Mok, u ħaduh jiġri lejn l-isptar, ta' sekk l-istorja. U x'ġara l-isptar? L-isptar għamlu li setaw u ma t-tifel kien telaq. Emerson li skont missieru msemmi għall-isem Brażiljan għax missieru jħobb li t-tim nazzjonali tal-futbol Brażiljan daqskemm il-Brażil joxew għall-Karnival ta' Rio, kien tifel li kien jimla lil kulħadd bil-ferħ. U kien tifel jimla d-dar. Minn barra kulħadd jaf, kulħadd tikellem, kien tifel umli ħafna, kien tifel gustus ta' mit-talaġib. Plus li kien ħelu minn wiċċu għanna li jazgurru kien ħelu mill-karattru. Fuq kollox il-mewt sfortunata ta' Emerson għadha ġib stmerrija għal kull memorja li qrabatu jaħsbu fiha, fosthom il-geyser tal-gass. Jiena meta jgħidu li għandhom geyser tal-gass nitwerwer, u mal-ewwel ngħidilhom l-istorja tat-tifel, però llum il-geyser tal-gass m'għadux bħalma kien meta 27 sena ilu. L-omm it-trufnata sal-lum il-ġurnata ittemm l-intervista b'dak li l-aħħar kienet qalet lil bina, dak iż-żagħżugħ li nħassditlu ħajtu kiesaħ u bieret bħal fjura prezzjuża li tinqata' minn ġnien mimli wart. Jiena kont lesta li naqbad miegħu għax hu kien tifel ferriħi u kien dejjem jitħaq. U li jiena wettu, għatlu għak inti toqbila, għatlu jiena mussandu. Għatlu niġi, għatlu namillek fruit salad. Fil-fatt il-fruit salad għat ma saret u għat ma daħlet iżjed id-dar.